Aktar minn 2320 koppja f'Malta u għawdex id-divorzjaw minn mindu bħal-lum 7 snin ilu. Maġġoranza ta' 53% tal-elettorat Malti ivvota favur dan id-dritt ċivili li witta triq lejn aktar drittijiet ċivili f'pajjiżna. Malta kienet l-uniku pajjiż fid-dinja għajra l-Filippini li ma kellix din l-alternattiva għal koppji li minħabba raġunijiet serji ma setgħux inħallu mir-rabta ta' żwieġ. Il-koppji kellhom l-għażla li jisseparaw jew li jieħdu l-annullament wara proċess dewwiema fil-qorti jew it-Tribunal Ekleżjastiku. One News tkellem ma' Jeffrey Polucino Orlando li flimkien mal-Ministru Evarist Bartolo u l-eks deputat Deborah Xkembri kienu bdew bil-kampanja favur id-dħul tad-divorzju f'Malta. Mela dak kien dritt ċivili bażiku li ħassejt strongly li kellu jiġi introdott ukoll f'pajjiżna. Pajjiżna kien l-uniku pajjiż fl-Unjoni Ewropea li fil-fatt ma kellux dan id-dritt ċivili. Inħoss li mhux biss l-introduzzjoni ta' dan id-dritt ċivili bażiku, id-divorzju, wassal biex il-ħajja ta' diversi familji ġiet ameljorata, imma anka bl-introduzzjoni tiegħu naħseb jiena wittejna it-triq jiena flimkien ma' sħabi li kienu fil-moviment IVA biex jiġu introdotti wkoll drittijiet oħrajn ċivili li wassal biex pajjiżna ikun meqjus bħala wieħed mill-iktar pajjiżi issa liberali li hawn fl-Ewropa. Kru ta' One News mar fit-toroq tal-Belt Valletta issaqsi dwar jekk id-divorzju f'pajjiżna u x'qed jaffettwa lil familji Maltin u għawċin. Jaffettwa ħafna għax ibatu it-tfal. La jela nemmen ħer minn separazzjoni. Għas-separazzjoni, għal-om roħ kollu, ma s-six iż-żowġ. Le, forġi s-six iż-żowġ, għandek it-tili ċans. Separazzjoni ma għandek ċans għal-qatt. Naħseb jien. Ma naħsibx li lew jien, ma effettwax. Skont xi raġuni li jkun hemm id-divorzju. Miżewweġ, u jkun għadu żgħir. Perkażu u telqetu l-mara jew vice versa sewwa għal xejn b'xejn. X'jagħmel, mhux divorzju jrid jekk ikun għadu żgħir, joqgħod poġġut omru. Ma naqbilx miegħu jien. Inhu kważi llum min jiżżewweġ ma nafx kemm iżomm jiena. Naħseb li lew, kulħadd baqa' għaddej l-istess, ħadd ma ddivorzja għal xejn. Biżgur jaffettwa familji. Waħda ma' raġunijiet hija li jekk inti tħares żwieġ bl-idea li dana mhux għal dejjem, mhux permanenti, ir-reżistenza għat-tentazzjoni li se jkun hemm fi żwieġ jew il-problemi, kif tittekilja problemi, inti ma tħoss daqshekk impenn kemm inti taħodha bis-serjetà il-problema u hekk u dana għax at the back of your mind inti ħin kollu għandi bib warajja nista' noħroġ minnu. Skont it-terapista tal-familja Charles Azzopardi, huwa qal li minkejja li wieħed jista' jgawdi minn dan id-dritt ċivili, in-numru ta' separazzjonijiet huwa ferm ogħla minn dawk li jieħdu id-divorzju. Issa id-differenzi li dawk li kienu marbutin u kienu maqbudin fiha din u ma jistgħux jinħallu fiha bl-ebda mod, illum in-nies saru jieħdu d-divorzju. Ma huma ftit xorta dawk li qed jieħdu d-divorzju compared ma' dawk li qed jisseparaw. Ġifieri xorta hemm iktar nies jisseparaw milli nies jieħdu d-divorzju. Ġifieri rati għadhom mhux kull min jieħu s-separazzjoni imur għad-divorzju eventwalment.